Il-Malti jgħid li l-idejn huma maref tal-fidda. Crew ta' One News sar lil John Attard li jaħdem l-arkett, xogħol tal-idejn li jsir bl-injam, u għallinna li ilu jipprattika dan id-delizzju sa minn meta kellu 9 snin. John stqarmana li n-namra lejn id-delizzju tal-arkett nibet fih għaliex kien jara lil missieru u lil ħutu jagħmlu dan ix-xogħol tal-idejn. Meta kont żgħir, tista' tgħid missieri u ħuti kienu dejjem jagħmlu, allura kważi kuljum kont nara da xogħol isir u trabba ġo fija, qed tifhem? John fissrilna l-għodda li juża biex jaħdem l-arkett u kif dan ix-xogħol isir. Materjal minimu, kull ma jkollok bżonn huwa l-ark, għandek bżonn brace irqiq biex ittaqqa fit-toqob, għax kull waħda trid entratura biex tidħol għaliha, is-segi ovvjament, u wiċċ lix biex taħdem ix-xogħol fuq għaliex inti meta tkun qiegħed taqta' tkun tridu mingħajr ostakli ħalli tkun tista' tmexxi kif trid għax dan l-ark jibqa' static tiegħu nieżel biss u iddawwar ix-xogħol. Huwa sostna li bħala injam jista' jintuża kwalunkwe materjal li jkun ta' kwalità tajba, iżda l-aktar li jintuża huwa l-plywood. John għallinna li ma jagħtix każ kemm idum għaddej fuq biċċa xogħol għaliex l-importanti u li jagħmel xogħol tajjeb. Jekk toġobni xi ħaġa mhux se noqgħod ngħid kemm se toħod li ħin, nibdiha meta nibda u meta lest inkun lestejt, jiġifieri dan mhux xi xogħol tal-għaġla, dan huwa xogħol ta' passjoni, relaxing ħafna, qed tifhem u l-importanti li jiġi r-riżultat tajjeb. Huwa stqarmana li dan id-delizzju qed jonqos fost il-ġenerazzjonijiet tal-lum. Dan jista' jkun minħabba l-mezzi tat-teknoloġija u tenna li meta kien żgħir ix-xogħol tal-idejn kien jiġi mgħallem ukoll fl-iskejjel. John saħaq li tkun ħasra jekk ma' żmien l-arkett u x-xogħol ieħor tal-idejn jinqata'. Anzi għandu jiġi inkoraġġit għax huwa l-ewwel nett passatemp sabiħ ħafna, kreattiv ħafna u ħasra li jintelef u dan anzi nagħmel appell li jiġi mgħallem u miżmum ħalli dejjem jingħadda għal ġenerazzjonijiet li jmiss għax huwa veru xogħol sabiħ.